Fl-aħħar siegħa Transport Malta ħarġet sejħa pubblika biex 34 car park li sal-lum kienu amministrati minn attendants liċenzjati issa jiġu privatizzati. Transport Malta qalet li se jkunu l-operaturi tal-car parks li jiddeterminaw il-prezz li se jkunu jridu jħallsu dawk li jużaw dawn l-istess car parks. Il-kuntratti lil privat se jingħataw għal 10 snin li ġejjin. Diversi kienu reazzjonijiet għal din l-aħbar. Il-President tas-sezzjoni Kunsilliera qal li għal darb'oħra l-Gvern ħa deċiżjoni kbira li taffettwa b'mod dirett lir-residenti fil-lokalitajiet mingħajr ebda konsultazzjoni mal-kunsilli lokali jew is-soċjetà ċivili. Qal li din id-deċiżjoni se tħalli impatt negattiv fuq il-familji u se żżid il-problemi ta' parkeġġ f'toroq oħrajn madwar dawn iż-żoni. Is-sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista tgħid li għal darb'oħra se jintlaqtu l-aktar nies vulnerabbli li biex jinqdew l-aktar affarijiet bażiċi se jkollhom jaffaċċjaw spiża oħra ta' parkeġġ. Tem jgħid li din mhijiex l-ewwel darba li l-Gvern ta' GonziPN injora lin-nies bħalma seħħ fil-każ tal-Arriva fejn Transport Malta ma semmettx u ma kkonsultax ma' dawk li kienu se jintlaqtu. U dwar id-deċiżjoni ta' Transport Malta rreaġixxa wkoll il-Forum Unions Maltin. Qal li s-sitwazzjoni ta' parkeġġ li diġà teżisti f'pajjiżna diġà hija gravi għaliex qed isiru ħafna abbużi. Jgħid li l-aradu ġej għaliex kumpaniji privati issa sieħdu f'idejhom dawn il-parkeġġi. Il-Forum Unions Maltin appella lill-awtoritajiet biex jidħlu fil-każ u jaraw li ma jseħħux iktar abbużi.